Antonello Perez il-milkom jadikum merħba l-programm numru 136 mis-sensiela botta u risposta. Nistednukom xal din is-sew part li ġejja tibqgħu magħna għandna programm li daqs bajda fejn illum se nkunu qegħdin l-ewwel nitkellmu fuq ix-xena tal-futbol lokali jekk kif intemm l-ewwel kampjonat għal dan l-istaġun mbagħad se nkunu qed nitkellmu fuq fit-tieni parti tal-programm fuq logħba interessanti li kellna mill-futbol Ingliż. Ebbene, kif jgħidu Taljani, fit-tmiem il-ġimgħa li għadda intemm l-ewwel kampjonat fix-xena tal-futbol lokali. Intemm il-BOV National Amateur League 2 li intrebaħ minn Kalkara United u għal dan il-għan bi pjaċir kbir nħabbar li magħna għal din l-ewwel parti tal-programm għandna li wieħed miż-żewġ timijiet promossi rappreżentat fil-forma tal-assistant coach ta' Dingley Swallows Nikolaj Karwana, kif ukoll għandna lil Lawrence Healy, segretarju ta' Msida St. Joseph, illi tilfu tista' tgħid ftit il-promozzjoni. Għandna wkoll magħna kif qegħdin taraw il-Joseph Magri, illi apparti illum ħajkun qed jilgħab naqra rwol doppju il għaliex se jkun qed jiddefendi l-kuluri tat-tim tiegħu wkoll Rabat Ajax, forsi nagħmel naqra nota żgħira ta' kronaca Dingley Swallows, anzi mhux Dingley Swallows, iċ-Champions Kalkara United kienu mistednin għal dan il-programm, però sfortunatament ma bagħtu lil ħadd li xorta waħda nifirħulhom tas-suċċess miktub bħalma wkoll nifirħu lil Nikolaj u lil Dingley Swallows ukoll biss ovvjament irridu nkunu onesti magħkom is-segwaġġi tagħna u fejn kun hemm bżonn ngħaddu rimarki ngħadduhom hija ħasra illi il-Champions ma bagħtu l-ħadd għal dan il-programm ovvjament huwa dmir tagħna bħala Kamra Sportiva li nagħtu spazju lil kulħadd imma ovvjament illum għandna daw it-tliet nistgħu rappreżentanti li magħhom ħanitkellmu fuq il-BOV National Amateur League 2 li spiċċa appuntu il-bieraħ. Mela, ħalli qabel ma nibdew bl-għenwa tal-grafika nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika finali Kalkara United 53, Dingley Swallows 49 promossi, Msida St. Joseph 48, Tashbik 43, Mdina Knights 41, St. Ġewi 32, St. George's 27, Rabat Ajax 26, Marsa Skala u Gargur 17, Santa Venera u 10-11. Għandna wkoll grafika bil-top scorers ukoll ta' dan il-kampjonat. L-aqwa scorer kien Ronaldinho Daly ta' Dingley Swallows b'20 gowl, Giovanni Gallia ta' Mdina Knights it-tieni b'19 u mbagħad għandna 4 players b'14 gowl. Taiwo David Akindele ta' Msida, Juan Manuel Artiaga Roa ta' Siġġiewi u Miguel Perez u Rajndal ta' Kalkara United. Infakrukom ukoll illi aħna qed il-live kull min jixtieq jintervjeni saqsi xi domanda lill-membri li għandna f'dil panel kif ukoll fil-panel tat-parti tal-programm jew xi kumment ġenerali fuq qed niddiskutu jista' jagħmel da fis-sezzjoni illi għandna miftuħa likom fil-kummenti. Joseph, nsellimlek l-ewwel nett. Sellimlek Antonello, nsellim il-Lorenzo Nikolaj. Nixtieq nieħu minn għandek l-ewwel kumment b'mod ġenerali fuq dan l-istaġun tal-National Amateur League 2 li għadu kemm intemm. Le, kien staġun. L-ewwel nett nibda bil-inawgura il-Kalkara ma speċjali li sieħbi Nikolaj, il-ġar tiegħi Nikolaj għal xi żmien. U però llum nawguralu għax il-bieraħ tala fid-diviżjoni u llum ġie promoss tat-tieni darba missier. Jiġifieri nawgurawlu mill-qalb. Awguri Nikolaj. Eżatt, mal-promotion Nikolaj ġieta kollox istra. Għadni ċans niċċelebra ftit għall-inqas. Awguri Nik. Grazzi. Kien staġun naħseb fej. Nispera li minn tissemmi t-tifel Ronaldinho. Nikolaj. Inserta tifla, Rea nsemmuha. Tajjeb. Nawguraw lilek kull familja tiegħek ukoll għal din l-aħbar sabiħa, Joseph, ħalli. Le, mela, bażikament naħseb kif qisu għaddew sitt logħbiet jishom kulħadd li Kalkara ħajkunu promossi naħseb minn kważi ebda tbatija ma nemminx illi kellhom naftet il-logħba mal-Imsida żgur. Tnejn.
tilfu ġiex lobbiet mal-imsida ġifieri però minn dak iż-żmien ma naħsibx li kellhom jisu xi mumenti fejn jistgħu tilfu l-promozzjoni. Però rajna wkoll battalja interessanti bej imsida ħadding li anke Mdina li nsellmulhom minn hawn għaliex ukoll naħseb għamlu progress, ġifieri naħseb it-timiet oħra kienu kollha tal-istess livell. Onestament ħanitkellem fuq it-tim tar-raba stennejna li naqa' iktar, però jidher illi dak li ħdimna jidher illi naħseb iridu nieħdu ċertu deċiżjonijiet fuq dak illi ġarina. Nemmen fil-President tagħna Glenn McAuliffe, nemmen fil-Kumitat kollu, Rabba nemmen tħat li kamu zjattajtejna nżommu nafuqata ġenerali għal-ista Joseph, ħalli mbagħad. Le, bażikament apparti dawk li erba' ma m'hemmx ħafna xi tgħid, ovvjament. Imsida nemmen illi tilfu l-promozzjoni bi ftit, ġifieri nemmen illi wkoll kienu fil-bidu nemmen li kienu t-tim favorit qed nara Lorenz tal-imsida nixtieq insellem il-memorja tal-ħabib tiegħi Sur Robert Farrugia li naħseb ilu kważi sena li ħallienak min jista' jeżbal Lorenzo għalaq sena. F'Mejju jalqa, tix-xahar id-dieħel. Naf illi f'dan iż-żmien insellmu l-memorja tiegħu minn hawnhekk. Dak li kelli xi nżid, ġifieri bażikament naħseb kieku naħseb imsida għadu l-promozzjoni nemmen li kienet tkun dedikata n-naqalih, pero nemmen illi insel il-Ġesmont li huwa ħabib tiegħi wkoll naħseb nemmen illi għandu idea eżatt fejn irid jieħu l-klabb fis-snin li ġejjin. Ġifieri nemmen illi imsida naħseb Ġesmont huwa persuna li nafsew li jitgħallem li naħseb jaf fejn għandu jibbilanċ u jaf ċertu affarijiet u ċert li naħseb ħajjitgħallem mill-iżbal li jagħmel biex imsida ma ħadux il-promotion. Sewa wis, qed naraw dak messaġġ minn Stefan Forza Birżebbuġa St. Peter, Birżebbuġa St. Peters illi ħajkunu qed jilagħbu il-decider nhar il-ħamis fis-seba' għal minnhom bejnhom United se jitilgħu fil-Premier il-ġimgħa d-dieħla ħankunu qegħdin niddiskutu aktar fid-dettall iċ-Challenge League illum qiegħda niffokaw naqra fuq l-Amateur Tour. Jiġifieri, Nikolaj, merħba lura fuq botta u risposta. U nixtieq li nibda billi nitkellmu ftit dwar promozzjoni għal din Swallows u s-sodisfazzjon ta' din il-promozzjoni li ġiet wara battalja mistielta kontra diversi timijiet l-imsida baqgħu magħhom sal-aħħar, l-imdina u taxbiex illi wkoll kienu viċin tagħkom għal ħafna ħin, però fl-aħħar mill-aħħar kif jgħidu t-Taljani l-avete spuntata voi. Naħseb li l-aħħar lobiet fejn kien dak il-punt vantaġġ. Naħseb dejjem kien jiddependi minnek, tifhimni ġifieri dejjem ħaresna lejna, tifhimni ġifieri dak il-punt vantaġġ kienet fidejna allura kienet kif taqbad tajt kien x'tagħmel inti fl-aħħar mill-aħħar tifhimni allura isek ma kienx hemm dik id-dipendazzjoni minn fuq is-sens timijiet oħra, tifhimni xi iktar baħenti konna dana, konna nagħmluha. Hefem, wara staġun twil naħseb konna bdejna mit-tieni ġimgħa ta' Lulju. Sal-bieraħ, naħseb il-bieraħ kien ħaqna naħseb li naslu għat-tragward li tfajna fil-bidu tal-istaġun. 10 rebħiet fl-aħħar 12 logħba. Naħseb illi dawk kienu ċavetta biex ksibtu l-promozzjoni fl-aħħar mill-aħħar. Ekku, apparti minn dak kollu jiena nibqa' nemmen u ngħidha kif inħoss l-iktar ċavetta li hija importanti hija l-għaqda. U dik nemmen li f'ċertu momenti fejn forsi anka dak it-telfa ta' wieħed xejn ma siġġiewi, anka meta tlifna wkoll mill-konfront dirett mal-Kalkara. Nemmen li ċ-ċavetta kienet laqda bejn il-plejers. U rejna li ismani, dak is-sigriet huwa dik. Kikollok laqda u kulħadd jiġbed l-istess ħabel. Wasanna għal dak li tfajna bħala target fil-bidu tal-istaġun. Però tajb li tissemmi laqda, ma jiena ħanaddi naqra marka żgħira, forsi ma tantx kelli ċans segwi lobit tal-kampjonat tagħkom ma jgħirx ir-riżultati u xi ftit informazzjoni milli stajt nikseb minn Joseph, però ma nistax ma nsemmix il-fatt li
il-goals ta' Ronaldinho kienu importanti. Ronaldinho l-sena li għaddiet kienu kol strumentali fil-promozzjoni ta' Victoria Hotspurs. Kemm taħseb li dik l-esperjenza swietu biex wasaltu fej wasaltu il-bieraħ, tista' tgħid. Korreġi żgħira Ronaldinho kien magħna s-sena l-oħra. U dejjem kien strumentali għalina, kemm is-sena l-oħra naħseb li biftit ma minniex ukoll u kemm dis-sena li jismani. Naħseb huwa apart il-barranin l-oħra bħalma l-barrani tal-imsejda. Ronaldinho kien ta' importanza kbira lejna u bis-saħħa tiegħu u ta' sħabu għaliex kienx hemm sħabu Ronaldinho ma kienx jiskudja dak il-mond kollu da gows qed tifhimni ġifieri kien hemm il-kollettiv biss Ronaldinho kien dik id-differenza li kellna bżonn ukoll biex wasalna l dan it-tragward. Lorenz, ħanaqilbu naqra fuqek issa. L-għonet, grazzi tal-li lejla oġbok tinaqat magħna u xorta minkejja l-fatt li ma ġejtux promossi naħseb li xorta waħda hemm ħafna pożittiv xtieħu minn tal-istaġun. Ħanibdew minn hawn. L-ewwel ħaġa nixtieq nifraħ lil kemm il-Karkara u kemm il-Ħaddingli għall-promozzjoni tagħhom. Issa, dejjem m'għandek xtieħu minn dan l-istaġun. Aħna rnexxina naqdu tim wara li kif qal eżatt fil-bidu dan il-kollegament sieħbi tar-Rabat semma t-telfa li kellna ta' Robert. Dik li kienet ħaġa Robert kien ilu ħafna bħala president u kien ilu ħafna bħala kumitat tal-imsida kien jaf eżatt l-affarijiet kif qegħdin hija ħasda li ħallina ftit żmien qabel ma beda qisu l-kampjonat. Tegli l-kampjonat beda f'Awwissu Settembru, orrajt, imma Mejju inti tkun qiegħed tibda ġiġa tipprepara għall-istaġun il-ġdid. Ġifieri hemmhekk kellek ġiġa hija diexa daħal bħala President Jesmond li għamel ħafna xogħol siewi dan bħala President, ġab laqda, ġab players u għad kemm kumitat u players daqqa. Ġifieri minnaħa tagħna oret dan xejn diżappuntati li l-promozzjoni ma ġietx. Kien tkun xirqa kif qal sieħbi tar-Rabat Joseph li kien ikun dedikat għalih. Però kif qed tgħid inti ma ksibtux il-promozzjoni minkejja li irnexxielkom tkunu l-unika tim fil-kampjonat li rbaħtu darbtejn kontra Kalkara. Ekku. X'taħseb li kienu raġunijiet għalfejn fallejtu l-antakum għal dan l-istaġun? Ara naħseb li waħda mid-drawback kienet propju l-logħba ta' kontra Ħaddingli fl-ewwel round. Meta aħna konna din nerku wieħed xejn, inqata' d-dawl tas-Siġġiewi, inqata' d-dawl tas-Sirens ground u speċi kellna nwafqu l-logħba 20 minuta mit-tmiem. Dak il-ħin konna qegħdin nerpu hekk xejn. Għal xi raġuni oħra fejn soltu l-logħba li tiġi abbandonata minħabba affarijiet bħal dawn. Tingħata fi żmien ġimgħa, però ingħatat xi xahrejn wara. Hemmhekk kellna drawback fejn kellna players li weġġaw. Kellna players li kombinazzjoni terqu lit-tim u kellna xi players li kienu imsefrin. Allura kellna nilagħbu l-aħħar 20 minuta kontra Ħaddingli 5 players tal-minors. Hemmhekk għandek drawback kbir. Għax inti kieku bqajna għaddejjem dik il-logħba, orrajt seta' jġibu draw dik il-logħba, però dik il-ġurnata konna qegħdin kellna logħba li kienet qiegħda tintlab vera tajjeb inħata t-tintana, tim li kien qiegħed b'11 propja. Dik kienet waħda minnhom. Imbagħad erġajna ħadna it-telfa kontra Bormla.
aħna żewġ telfit kull ma ħadna f'dan il-lig kontra Dingli fit-tieni round u kontra Bormla. Naħseb li ta' Bormla affettwatna li wara ġiex minuti waġġa Lincoln Mikallef. Li kellu jittieħed lejn l-istar mill-ewwel. Waġġa waħdu, ġifieri ma tant ta' plejer waġġalek waħdu taf li hija serja l-inġeri. Tantu hekk li għadu barra u ma nafux meta ikun il-kopra minna. Il-tim naħseb kien maħsud dikinhar billi ġara u ma konniex konċentrati għal dik il-logħba mbagħad. Joseph. Le fimni li kollok injury hekk għal kif qed jgħid Lawrence weġġalek plejer li huwa strumentali, speċjalment fil-logħba, ovvjament vera ħatfixklek, però Wentz imma possibbli forsi dakinhar jista' jkun ma kienx hemm issa peżat talih biex jinbidel u jagħmel xogħol u jiesu? Jista' jkun ukoll Joseph. Għax fimni tiġġilek injury hekk out of the blue. Tinħasad. Issalbek hu. U wara ġiex minut kif tibda l-logħba. Waħed litlu saqajh ma tapit tista' tgħid isa. Ma rbiex idur. Ismani, ħanaqbes naqgħamil kuntest. Punt fuq li Lawrence semma punt. Mar id-dawl waħed litlu saqajh ma tapit u hekk. U hemm ground Kollha inċidenti li saru fl-istess ground. Eżatt, ġifieri mhux dak il-ground biss, hemm grounds oħra, ġifieri issa ġej is-sajf. Nittama li l-MFA tagħmel naqa' homework tajjeb biex kemm jista' jkun dawn l-affarijiet ma jerġgħux jiġru. Aħna eżempju ġatilna waħda. Il-Miners tar-Rabat konna ma ħaddart, konna xejn b'xejn, inqata' dawl is-siġġiewi, labna l-għada, min kellu eżami, min kien ħajsiefer, min kien letteralment inqabad ix-xogħol, ġifieri nafx ġifieri u onestament hemm bżonn li iduru ċertu grounds fejn jitlabu l-lob tal-kbar. Hemm bżonn f'ċertu grounds. Jiena ukoll nixtieq nagħtu nota pożittiva. U għandna x'għandu kun start insaqsijilek l-iktar Lawrence fuq is-support jidher li għandkom fanbase tajba ħafna u qed ngħidlek hekk. Għaliex anke meta ntellaw ir-riżultati tal-diviżjoni tagħkom, l-iktar li jikkummentaw fuq il-paġna tagħna ikunu supporters tal-imsida. U għandi kursta biex narek intom fil-ground tarawx dak il-following li qed naraw aħna fuq is-social media. Il-ground il-support ikun hemm. Għax dis-sena vera kellna s-support mis-supporters li nixtieq minn hawnhekk nirringrazzjaw li s-supportjawna biskieħ. Kull logħba. Ma kienx hemm logħba li tista' tgħid li ma kenniex supporters. The-supporters dis-sena attendew ħafna beħġarhom. Infatti, isem li qed jiġini f'rasi huwa Clint Kassar li ta' kull logħba kif intella r-riżultati tara jikkummenta u jagħti l-appoġġ lit-tim tagħhom ta' msida u jekk forsi qed isegwina llejla nixtieq li insellimlu wkoll minn hawn u nirringrazzjah tal-following kostanti li jagħti lejn il-paġna tagħna. Mela, issa nixtieq li forsi ngħidu kemm tejjel kemm mhux hawnhekk fuq Kalkara United, id-darba nibda bik Joseph u mbagħad noħu round mingħand il-membru l-oħra tal-panel. Minn dak li rajtu matul dan l-istaġun, x'taħsbu li kienet iċ-ċavetta li għenet biex Kalkara tista' ġrew b'din id-diviżjoni. Joseph, il-ħabib tiegħek fil-bidu u naqbel perfettament miegħu. Jiena nitkellem ma' plejers ta' ħaddingli u Nikolaj għallintih kumpliment mill-qalb għandu ħaġa. Nikolaj ovvjament li jafu tela bil-mod u kulħadd jaf li bil-mod qed jagħmel avvanzi bħala coach. Però Nikolaj jaf jagħmel ħaġa, jaf iżomm il-għaqda kull fejn ikun. U naħseb jiena għandek tibda li missjoni kux ta' coach, kux ta' team manager, kux ta' president, l-ewwel li m'għandu jkun hija li jġib l-għaqda fit-tim. Sewwa? Jiena issa ħanaqbes naqra minuta żgħira fuq il-Kampjonat Premier. Eżempju kemm rajna kulħadd qal illi t-tim tal-Belt għadu kmieni biex jirkupraw hekk. Orrajt, forsi m'għandux materjal, però għandhom jidher li hemm għaqda kbira fit-tim.
U jiena naħseb dik għandha tkun waħda miċ-ċafeta ta' kull klabb, issa kux Premier jew hekk, laqda fit-tim. Ovvjament Kalkara naħseb ħadmu bil-aqal ħafna. Naħseb ovvjament jidher illi minn kif rajna fuq il-page tagħhom nifollow il-page tagħhom jidher li ġabu players ta' livell, jidher ukoll illi sabu ċertu sponsors li ovvjament illum kulħadd jaf illi kma jkollokx dik id-daqsxejn għannuna finanzjarja tkun fil-ma diviżjoni tkun hija diffiċli biex tiċċallenġja. Sewwa. U naħseb illi dejjem taw qalbu u naħseb kien l-iktar tim li kien konsistenti tul-kampjonat. Lawrence, Nikolaj, nixtieq nisma' tagħkom fuq Kalkara. Jiena naqbel perfettament ma li qed jgħid Joseph, tim maqut. Tim li kull plejer lab għal plejer, ġifieri labu ħafna għal xulxin. Vera li ħadu żewġ telfit magħna, però naħseb li aħna nżilna ċerta pjani għal kontra Kalkara u ma jfisser xejn li m'għandhomx il-mertu li rabħu dan il-kampjonat. Rabħu l-kampjonat with flying colors għalija. Kalkara. Naħseb ħaġa oħra li kienet favur Kalkara kienet naħseb li l-iskwadra tagħhom m'għamlux bidliet kbar. Allura l-fatt li ma sarx daqshekk bdejl tajna għaliex biex sakemm it-tim jiġġelja flimkien. Jieħu żmien nuħu minna naħseb it-tim wara l-ewwel logħba tal-ewwel round mal-Kalkara hemmhekk der li t-tim qed jiffunzjona ħafna iżjed. Biss naħseb li rabħu il-lig daqstant il-promozzjoni daqstant kmieni naħseb irrelaxjaw xi naqra għaliex il-gap kollu li kellhom spiċċa kważi fix-xejn. Għaliex li kieku ma rabħux naħar logħba konna niġu viċin tagħhom ħafna, ġifieri jista' jkun ukoll li l-punti kollha li rebħu qabel u l-promozzjoni li kisbu qabel irrelaxjaw xi naqra għaliex li kieku ma rabħux naħar logħba bħalma fallew fil-logħba preċedenti konna niġu kważi daqshom. Mela, Joseph, l-ewwel bdejt titkellem fuqha, però jiena ħassejt illi wkoll nistgħu niftħu ftit żejra issa. Staġun mill-aktar diżappuntanti għalikom għal Rabat Angels, spiċċajtu fit-8 post skont anki artiklu rajt kienet l-ar staġun mill-fin statistiċi tat-tim tagħkom. Ħanibdew minn hawn. Nistgħu nikkunsidraw dan l-istaġun tagħkom bħala wieħed ta' tranzizzjoni? Ara, ħanejlek waħda, meta tiġi relegat mis-second, bil-forsi tkun hemm naqa' ċertu bidla. Aħna t-tim tar-Rabat huwa magħruf illi dejjem jilgħab bit-tfal tiegħu. Ġifieri, ovvjament, jiena ma stenejx mirakli, jekk stennejt illi ħankun disappuntanti daqshekk ngħidlek illi le. Ġifieri bażikament insellem il-coach Ġenwiż u l-coach Weah illi il-bieraħ intemm l-istaġun, ġifieri minkejja riżultati però naħseb illi t-tnejn li huma għamlu li setgħu. Ovvjament deċiżjonijiet żbaljati jiġu minn kulħadd. Jiena ngħid ħaġa li meta tim jispiċċa f'dik is-sitwazzjoni l-ar ħaġa li wieħed jagħmel hija li inti tippunta subajk lejn dak jew lejn ieħor. Issa ovvjament bdiet ħidma għall l-istaġun li ġej l-importanti li naħdmu jitfid biex kemm jista' jkun neqilbu l-paġna tal-Rabat. X'taħseb illi hemm bżonn isir biex fil-fema Ara, tiegħek ħanejlek Antonello, jiena ma nistax ngħid x'hemm bżonn li jsir jiena biss, jiena m'iniex bniedem waħdi, jien eżempju bħal kulħadd ġie li ħsibt li hemm bżonn flok X isir Y u Y kienet ħażina u X kienet it-tajba. Jiġifieri jiena ħankun onesta lesta ġifieri ħaniltaqgħu bħala kumitat ħanaraw x'jista' jsir ovvjament u nimxu minn hemm. Ovvjament minkejja li forsi naħseb kemm Lawrence u kemm Nikola jaqblu illi f'daw it-tip ta' diviżjonijiet meta t-tim ikun sejjer tajjeb naħseb l-iktar li jġibu supporters lejn il-ground ġifieri bażikament minkejja li kellna
li kien l-istaġun dejjem kienu qed jinżlu numru ta' supporters li minn hawn nirringrazzjahom. Ovvjament jiddispjaċini li l-istaġun ġie kif ġie, però jiena naħseb illi kapaċi dil-paġna kellha neqilbu malajr. Tajjeb ferm. Mela, xtaqt li forsi Nikolaj, forsi Antonello qabel tkellem kemm ninforma kelli fl-Italja Fiorentina jmorru minn fuq kontra Lecce. grazzi ta' l-aġġornament Lecce Fiorentina logħba li sa ftit tal-ġimgħatien kienet vitali għall-klassifika ma issa qisu Fiorentina jidher li ħadu naqra ir-ruħ fejn tidħol dak. Nikolaj, l-istaġun li ġej se tkunu fl-Premier League 1, ovvjament il-mira hija salva ma apparti dik. Qed taħsbu għal xi għan ieħor forsi li ttellaw iktar plejers Maltin jew Fem, għadna nlestu l-kampjonat, biss tibda taħseb għal ġej. Fem, l-ewwel target huwa li issalva kemm mostri kemm jista' jkun kmieni, però naħseb li għamennija dis-sena u kemm ili hemmhekk fil-klabb ta' Dingley dejjem għamilta anka utilizzajt tfal mill-minors sa anka players ta' 17 sena ma niddejjaq xejn li nagħmel dan u jekk ikun hemm iċ-ċans anka fl-Amateur League One les li nkompli nagħti daw iċ-chances liż-żgħażagħ tagħna. forsi għandek xi messaġġ finali għall partitarji Dinglin li qed isegwuna? L-ewwel nirringrazzja l-plejers kollha tas-sagrifiċċji li għamlu. Mit-tieni nett nirringrazzja wkoll l-istaff tekniku lill-kumitat tal-ħidma kollha li għamilna matul dal-istaġun. U mod speċjali wkoll is-supporters li l-bieraħ naħseb imlew is-sajt tas-Sirens. Kienet xi ħaġa li dejjem xtaqt li anka nibdlu jew nerġgħu nġibu n-nies lura is-segwaċi lej il-klabb ta' Dingley għaliex dak kienet il-mira naħseb irnexxielna issa jalla nkomplu f'din it-triq. Bija nirringrazzjahom tal-li kienu warajna u tas-sapport tagħhom. Lawrence, messaġġ finali lis-segwaċi Missidjani. Mela, nirringrazzja lill-supporters kif ġiġi għamilt qabel għall-support li taw lit-tim tagħna. Nħeġġiġhom biex għall-istaġun li ġej jerġgħu jagħtu dak il-support lit-tim li nkunu qegħdin nippreżentaw sabiex forsi tiġina aħjar minn is-sena u niksbu promozzjoni s-sena d-dieħla. Joseph, kummenti finali minn naħa tiegħek. Tiftal bażikament nerġa' nawgura il-Kalkara u l-Ħaddingli. Ovvjament ukoll l-imsida li taw challenge l-imsida u anke l-imdina li taw challenge taw u għamlu kampjonat isbaħ għax kienet jiġi segwit ħafna. Jiena għalkemm nitkellem fuq ir-Rabat, ningrazzja dawk kollha li segwew it-tim tar-Rabat, jiena minn naħa tiegħi nwiegħdkom li ħanagħmlu li nistgħu biex kemm jista' jkun nerġgħu nagħtu nies ġdid il-klabb tar-Rabat. Tepwis, mela, grazzi Lawrence, grazzi Nikolaj u għawguri mill-ġdid tal-promozzjoni u anki tal-tinwil tiegħek ukoll. U grazzi lil Joseph tal-interventi tagħhom f'dan il-programm tal-lejla. Joseph għada se jkun qiegħed itikom ukoll ftit ħsibijiet fuq dak kollu li ġara l-Italja fit-tmiem il-ġimgħa. Jiġifieri, aħna mmorru għal waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu magħna fit-tieni parti tal-programm panel kompletament differenti u ukoll suġġett kompletament differenti. Għaldaqstant inħeġġukom biex għalissa tisimgħu l-pariri kummerċjali tal-sponsors tagħna u mbagħad nerġgħu nitlu għat-tieni parti tal-programm fejn se nitkellmu fuq il-logħba bejn Chelsea u Manchester United. Ibqgħu magħna għaliex dalwaqt inkunu magħkom. La
aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Seconds, please. Roberto, stand by. Merħba t-tini parti tal-program Botta u Risposta fejn issa kif qegħdin taraw panel kompletament ġdid, argument kompletament ġdid, se nkunu qegħdin niddiskutu l-logħba Chelsea Manchester United ta' nhar is-Sibt li għadda, logħba li United rebħu bl-iskor ta' 1-0. Għal dan il-għan miegħi għal din it-tieni parti tal-program għandna l-President ta' Chelsea Supporters Club Malta, Lawrence Farmosa, għandna l-Segretarju Sħubija tal-Manchester United Supporters Club Malta, Robert Mizzi, u għandna il-mistiedna residenti tal-Kamra Sportiva Roberto De Bricat. Roberto, l-għuna tinsellim lek? Sellim lek Antonello, nsellem il-mistiedna li għandna magħna u dak kollha li segwuna. U nirringrazzjawhom ukoll tal-li jaċċettaw l-istedina li jiġu fil-programm tagħna llejla. Fakrukom ukoll li intom tistgħu tingħaqdu magħna permezz tal-kummenti li għandna marbuta ma' din ix-xandira, volontarji tiegħu fuq din il-logħba fil-free to do so. Roberto, nixtieq noħolgħu il-kummenti minn għandek però rigward dan il-konfront qabel ma mbagħad nieħu ftit kummenti ġenerali minn għand Lawrence u Robert ukoll. Imma Jiena ovvjament ħanitkellem bħala osservatura m'għandix Eżattament. kummenti tal-ebda klabb. Jiena naħseb ir-riżultat huwa wieħed qarrieq, jiġifieri jekk wieħed jara kif żvolġiet il-logħba naħseb Chelsea ma ħsibx nuża kelma ħażina kien qed iddominaw il-logħba. United ovvjament bdew jibbażaw it-tattika tagħhom fuq il-kontrattakk. Chelsea ħolqu ħafna ċansijiet.
kienu sfortunati wkoll biex ngħidu kollox. U forsi anka juri nuqqas ta' striker prolifiku li m'hemmx fl-iskwadra ta' Chelsea. U mbagħad ovvjament kontra xejn tar-Rob il-United minna xilhom jiskurjaw dak li kellu jkun il-goal deċiżiv. Però naħseb li kieku l-logħba spiċċat fid-draw ħadd ma kien jgħid li Chelsea serqu xi ħaġa, għax ovvjament bil-ċansijiet kollha li ħolqu naħseb il-draw tal-inqas kien jimmerithom żgur. Però ovvjament il-futbol dak li huwa jekk ma jnexxilekx għalkemm toħloq iċ-ċansijiet ma jnexxilek tiskurja jisek ma mill xejn, United kienu kapaċi li jiskurjaw 50 okkażjonijiet li kellhom u kisbu 3 punti mill-aktar importanti li rom jirpiljaw lura wara t-telfa li sofrew f'darhom kontra Leeds u ovvjament żammew it-tamit ħajjin tagħhom li jikkwalifikaw għaċ-Champions League. Lorenz, ħanibdew nisimgħu tiegħek l-ewwel għax peress intom kontu home u mbagħad jista' jirrispondi mill-ewwel Robert. Fuq nhar is-sibt li għadda sija il-prestazzjoni u anke iktar u iktar ir-riżultat mhuwa xejn ħlief riflessjoni ta' dak kollu li qed jiġri dan l-istaġun. Biex ma ngħidx ukoll riflessjoni ta' dak li qed jiġri dal-aħħar 4 staġuni minn mindu għal raġunijiet varji kellu jieqaf Roman Abramovich mit-tmexxija tal-klabb u ttieħed mill-Bluco biex ikomplu imexxu lill-klabb. Staġun dan għalija jiena diżappuntanti, deludenti, kważi tisma' ċerti nies jitkellmu wkoll. Everyone feels numb fis-sens li kważi tistenna li dak li ġara nhar is-sibt ħajjiġri. U ngħidlek ukoll kważi tistenna dak li ġara nhar is-sibt ħajġa jiġri għada u jerġa' jiġri nhar ħadd li ġej kontra Leeds fl-FA Cup semi-final. Jiġifieri kważi iġri jieqaf u jispiċċa dal-istaġun. Jiena mhux biex inkun negattiv jew pessimist għaliex mhux wieħed minn dak it-tip, però ma narax iċ-Chelsea dal-istaġun nispiċċaw ogħla minn nofs il-klassifika, ġifieri għandi dubju serji kemm ħanerbħu rebħa oħra sal-aħħar tal-istaġun. Ġifieri ngħidlek jiena laqqas Conference League ma nidħlu kif għaddejjin l-affarijiet. Robert. Ovvjament, kif qal Roberto, il-logħba kienet ħal ħafna ħin ikkontrollata mill-Chelsea li kienu qegħdin home, kellhom il-push ta' supporters ovvjament u ħolqu ċansijiet ovvjament iktar mill-United. Il-United kellna makeshift defense, Mazraoui u Heaven center halves, Heaven huwa center half, Mazraoui mhuwiex. Naħseb kellna żewġ standout performances għax kulħadd qed isemmi l-Bruno u l-assist, 18 l-assist tiegħu da season li wara qed joqrob ir-rekord. Però naħseb kellna żewġ performances tajbin ħafna ta' Heaven fid-difiża li blokkja diversi attentati u kien hemm Kobbie Mainoo li fil-midfield kien influenti ħafna rżamm il-kalma meta konna under pressure u għena biex nżommu possession li kienet importanti ħafna meta tkun under pressure jekk kien xerek iżomm naqra l-ballun u possession imbagħad tagħti lilek innifsek ċans. Żewġ plejers żgħar, 19 sena u 21 sena li awguraw tajjeb għall-futur. Ovvjament jekk saqsini jekk kienx ferħan bil-performance tal-United ngħidlek nixtieq narana nilagħbu aħjar. Ir-riżultat huwa importanti ħafna, 3 punti li hopefully jgħinuna biex nakkwistaw post fil-Champions League. Għandna logħba bħal ġimgħa importanti ħafna home li jekk inġibuha jekk il-bambin irid kważi nkunu kważi matematikament ċerti mill-post fil-Champions League. Però il-performances hemm ovvjament room for improvement, naħseb il-Carrick għamel biċċa xogħol tajba, l-players li għandu, nixtieq li nagħmlu aħjar, attacking wise hemm fejn nimprovjaw, però 3 punti importanti ħafna u għall-ewwel darba f'ħafna snin għamilna double fuq iċ-Chelsea. U jiena fil-fema tiegħi, Robert,
din ir-rebħa għandha iżjed valur meta tqis id-diversi players indisponibbli li kellkom fuq wara. Assolutament. Ma nixtieqx noqgħod nidħol fil-mertu ta' ġara fil-logit ta' qabel għax qed nikkummentaw fuq il-logħba ta' Chelsea, imma influwenzaw ukoll il-line-up ovvjament għaliex żewġ plejers sospiżi u hemm injuries li ilhom fit-tul ukoll bħal delikt, bħala d-difiża kif qatt kienet makeshift defense ma Żrawi mhuwiex center half, naħseb li kellu logħba tajba wkoll. U d-difiża kienet soda veru li Chelsea kellħolqu ċansijiet u f'ċertu punt kienu sfortunati wkoll. Però overall naħseb illi wara li skorjajna l-gow fit-tieni ħaf Chelsea tilfu naqra mill-push tagħhom u l-United setgħu jikkontrollaw daqsxejn aħjar ma kienx hemm dik il-pressjoni enormi li konna speċi qegħdin taħt pressure enormi. Kien hemm pressjoni ġifieri mhux qed ngħid naħseb l-aħjar chances tal-logħba ġew għand Chelsea, però ftit ishom bdew anke forsi l-għajja tibda tidħol meta tkun tafas għad-draw. Naħseb irnexxielna nikkontrollaw it-tieni ħaf b'mod tajjeb. Lorenz, jiena mill-ftit li rajt tal-logħba anke mill-diversi punti saljenti u artikli li rajt. Ġbidt żewġ konklużjonijiet li naħseb li kienu turning points minn ħatakom ovvjament fuq kif dar l-andament tal-konfront. L-injury testevaw u iċ-ċans tad-deb illi tilef Delap. X'taħseb? Fimni, l-logħba tal-futbol magħmula minn episodji u minn momenti. Meta ikollok iċ-chances, speċjalment meta tkun qiegħed tiddomina l-opponent tiegħek, però ma ssarrafx dak id-dominju jew il-possess iktar mill-dominju f'xi ħaġa konkreta u f'gowl ma jiswa xejn. Fuq l-injury ta' Stevaw ġrat kmieni wisq fl-opinjoni tiegħi biex wieħed jista' jgħid kemm kienet influenti għall-andament kompletament tal-logħba il għaliex Estevaw għadu plejer żgħir ħafna, għadu qed isib saqajh fil-Premiership Ingliż, he's hitting hot and cold. Kellu mument, kellu ballun tajjeb li għaddilu żbrix, u mbagħad meta weġġa' kien clean through u spiċċa korra. Seta kien influenti Alla biss jaf, ġifieri ma ngħidx jiena ifhimni fl-aħħar mill-aħħar li kien il-kaġun ewlieni għalfejn aħna tlifna. Fl-aħħar mill-aħħar ir-replacement tiegħu kien plejer ex-United, he had a lot to prove sija lill-United u anke lill-Chelsea, però għal darb'oħra reġa' kien deludenti għall-aħħar. Fil-fatt il-kelma hija li Chelsea iridu ineħħuh. Jien aktar minn ngħid Chelsea iridu ineħħuh jien ma sax nifhem kif plejer li kien ta' nkwiet anke mal-United spiċċanti Chelsea u min ġabu hemmhekk għandu ħafna xirrispondi għal dan affarijiet ġifieri. So ma nafx hekk wieġibtekx imma jiena then again il-logħba magħmula minn episodji minn mumenti, ġifieri ma tieħux il-chances, United tagħmlu attakk u skorjaw. Good luck to them. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar, speċjalment at elite football, ir-riżultat li jgħod. Issa billi nqogħdu kellna daqshekk possess u bla l-emmallasta u ċans ta' Delap li wkoll plejer ieħor Delap deludenti għall-aħħar. Ġifieri s-sena l-oħra dana kontrina ħarbatna waħdu ġie dis-sena ma' Chelsea u laqqas biss għadu nġabar. Iktar għandu karti sofor mill-gows. Ġifieri ma nafx xi kultant. Jitkellmu waħedhom. Ġifieri li jkollok logħba tneħħżin amort li jkollok staġun sħiħ juri biċċar li l-livell ta' ċertu plejers li xtrajna għal plejers li qed nofqu huma plejers ta' livell medjokri għall-aħħar.
Imma allura ma taħsibx illi ħanejdu hekk, forsi Todd Bowley illi huwa s-sid għandu bżonn forsi persuna jew tnejn madwaru li jifhmu fil-futbol? Fimni, ma ngħidx li hija kwestjoni ta' number one nikkoreġik the major shareholder huwa Clear Lake ta' Iqbali u mhux Todd Bowley. Todd Bowley kull huwa il-wiċċ għalkemm dal-aħħar iktar qed jidher Iqbali milli Todd Bowley. Then again, għandhom ġi sporting directors li wieħed minnhom kien mal-Brighton u track record jew mal-Brighton kienet tajba ħafna. U li kolek minn Stersburg kien mal-Manchester City u kol bit-track record tajba. Ġifri dawna, the owners are surrounded by football people li suppost u track record tagħhom hija tajba, speċjalment fejn jitlu transfers. Jiena aktar minn da kollu ngħid ħażina hemm. Għaskulli, u xi ħaġa ħażina kulħadd jaf x'inhi li dal-famuż proġett li l-hom jgħidu li huwa proġett mhuwa xejn ħlief proġett finanzjarju u mhux proġett sportiv. Bażikament tidher ċara li ċ-Chelsea sena wara sena kemm ilhom taħt Clear Lake jew Blueco record losses and yet id-diretturi ħarġet ukoll dal-aħħar kollha they pocketed an increase in their salaries. Jiġifieri profit hemmhekk qiegħed imma tispiċċa f'bwiet ħżiena il-profit. U bażikament dan aħna spiċċajna isna stock exchange. Instead of trading stocks and units and shares, we're trading players. Kważi ngħidlek spiċċajna skjavitu tal-players ġifieri li tixtri player bl-irħis jagħmellek ftit tollilu l-valur tiegħu bomba tneħħih. Allura l-hemm kontinwità, l-hemm konsistenza, ħadd mu qiegħed hemmhekk biex jilbes u jilgħab għal flok u għal beċ, sempliċement kważi ngħidlek l-owners merċenari iktar mill-players. Ġifieri dan ma tantx jawgura tajjeb għal futur taċ-Chelsea ġifieri, assolutament. Roberto, forsi għandek xi domandi xi qabel ma mmorru għall-parti tattika li tistaqsi? Fimni iktar mill nistaqsi iktar nikkummenta x'naħseb Chelsea u Manchester United huma żewġ klabs ugwali, jonfqu ħafna flus. Ma nifqux daqs il-Liverpool dis-sena. Ma nistgħux nitkellmu fuq sena waħda, tara over the years it-tnejn li huma nefqu ammonti konsiderevoli ta' flus. Ovvjament ilhom jiddiżappuntaw tul dawn is-snin. Ħaqta forsi Chelsea li taħt Maresca rnexxilhom jirbħu l-Conference League u l-World Club Championship. Xorta waħda naħseb li Chelsea għaġlu ta' neħħew il-Maresca. Jiena Maresca ovvjament kont inti iktar ċans. Naf li għandu karattru partikolari u forsi dik ma kienx ta' vantaġġ għar-relazzjoni tiegħu mal-klabb, però naħseb għaġlu wkoll fil-ħatra tal-coach li għandhom bħalissa. Però having said that, ikkumparat ma' klabb soħra, daw iż-żewġ klabs jinfqu ħafna flus. U plejer jiena semmejtu l-Delap pereżempju. Kien dejjem nirreferi għal dawn il-plejers bħala one season wonder. Da jkun plejer li ħareġlu season tajjeb ma' klabb żgħir, però mbagħad meta jiġi biex jagħmel qabża fil-kwalità meta jissieħeb ma' klabb li ovvjament għandu statura ikbar, għandu storja ħafna iktar rich. U l-pressjoni ovvjament titripla, għax ovvjament fil-li tilbes flok ta' klabb fin-naħa t'isfel tal-klassifika u fil-li tilbes flok ta' Chelsea u tal-United, allura l-pressjoni hemmhekk tisplodi, hemmhekk jurik li mhux ta' ċertu livell. U naħseb din hija waħda mill-affarijiet li ħafna klabs jiżbaljaw fiha. Plejer ma jistax ikun one season wonder taqbad u tħallas miljuni ta' flus għalih biex imbagħad bħalma tiġri jkun flop. U dak huwa ħella ta' flus u ħella ta' riżorsi. Osservazzjoni mill-aktar interessanti jidi minnaħa tiegħek Roberto li fuq il-coach la semmejta inti kont se nsemmiha żjed tard fil-fatt anke meta kellna production meeting qabel ma bdejna l-programm wieħed mill-membri tal-produzzjoni tagħna James Side speċi għalli kieku jien nagħmel osservazzjoni fuqha
Kuntent b'Rosner Lawrence. Suzi, Rosner, il-coach tagħkom, kuntent bih? assolutament li le, ġifieri assolutament. Però laqqas Maresca jien ma kont kuntenta ġifieri. Tajli rabbaħkom ġiex tates fl-aħħar tal-istaġun li għadda. Daw kienu bażikament li salvawh il-Maresca li tħanna Champions League, Conference League. Bl-oppożizzjonijiet li kien hemm ma l-ħares ma rbaħniex aħna, bl-iskwadra li kien s-sena l-oħra. Il-World Club kienet kważi fl-opinjoni tiegħi kif taqbad tajt. Aħjar ma ġietx għax hemmhekk l-owners ħasbu li l-proġett tagħhom qed jimxi fir-realtà, ġifieri kienet kważi kif taqbad tajt. Xi ħaġa li l-klabb iktar tafatu lura u minflok dan l-istaġun issaħħaħna u xtajna players ta' kwalità, ħasbu li jibqgħu għaddejjin bil-proġett and they can get away with it. Ġifieri, ma Maresca kellu tiegħu wkoll, Maresca kien ukoll stabel, Maresca fit-tliet staġuni li għamel il-coach sena mal-Leicester darbtejn magħna sa Deċembru kollu sew minn Deċembru jibda free fall. U dis-sena kienet reġa' ġejja l-istess ħaġa, però kien hemm affarijiet wara l-kwinti wkoll fuq Maresca. Li naħseb jiena għamel minn kollox u jew inkella l-aġent tiegħu biex bil-Malti jew iċ-Chelsea dabru rasu jew inkella jitlaqu bażikament. Rossinier ġifieri jidher ċar li dan huwa qiegħed hemmhekk sempliċement sakemm jispiċċa dan l-istaġun. Jekk se jkompli jew le, għandi d-dubji tiegħi wkoll fuq Rossinier bażikament. Ma then again, klabs ta' statura kif semmejtu tajjeb bħal players, inti tiġib nies li huma proven, ġifieri li wkoll m'għandekx garanzija bihom, aħseb wara meta tiġib novices li bil-Malti dawna ħajħossuhom mitlufin fil-versat b'hekk mod. Chelsea llum il-ġurnata huwa klabb mill-bidu sal-aħħar minn barra u minn ġewwa b'mod l-aktar kajotiku. Jiġifieri assolutament li Rossinier sa ċertu punt jien għalija kien naïv jew preżuntuż li jaċċetta li jieħu dik il-kariga. Lawrence, ħansaqsik mistoqsija. Taħseb li fis-sitwazzjoni li kontu meta spiċċa Maresca kien ikun iktar għaqli kieku għamiltu bħal United u ħtartu manager li forsi kien ex-player u għadu fil-bidu tal-karriera tiegħu bħala management għax jaf ovvjament l-ambjent u jaf is-supporters u jaf kollox fuq il-klabb milli mort għal xi ħadd. Kien hemm xi ħadd available għalija dik? Ma nafx qed nistaqsi lilek jien jekk kienx hemm xi ħadd. Ma jidirx li kien hemm u ma jidirx li kien hemm min anka semma lil John Terry. John Terry kien għaddu qatt ma' coach li assistant coach ma' Aston Villa. John Terry xi kultant inħoss li kif taqbad tajt irid ma jintbagħat ma' ħadd u ifruħ ma' kulħadd. Fis-sens f'ċerti affarijiet kif taqbad tajt ifaħħar lill-current owners, f'ċerti affarijiet oħra jikkritika, ġifieri fil-fatt tista' spiċċa shareholder jew ħaj jixtri il-Colchester. Ġifieri ma nafx jiena jekk moħħu xi qiegħed hemmhekk biex. Kieku inta għal min kont immur? Għal Ranieri. Però Ranieri kien diġà ċara Roberto li ma rridx jikkowċja biex ngħidu kollox ukoll. Kont nagħmel approach għalih kieku jien. I think we'll pass that. Ġifieri plus ukoll il-filosofija ta' Ranieri ma naħsibx li kienet tinżel l-istess mal-filosofija of the current owners. Forsi Lampard imma Lampard mhux se tlaq il-Coventry plus meta ġie temporament wara kien tkaċċa Potter ukoll, ġifieri anke dak intilef, ġifieri Lampard min isemmi wkoll. Bil-Malti aħna ngħidu il-ħuta mir-rasa tintel. U l-kas ta' Chelsea llum il-ġurnata chaos hija kważi an understatement. Ġifieri u aħna narawha minn barra, minn nafx x'inhu għaddej affarijiet minn ġewwa li bil-Malti ġifieri is-sitwazzjoni hija kajotika għall-aħħar. So ma nafx jiena x'rid ikun biex jaqlana minn dal-kalvarju li għaddej minni il-klabb. Lampard minn semmi li fit-tmiem il-ġimgħa li għadda wkoll kiseb il-promozzjoni fil-Premier League mat-tim ta' Coventry. Robert, minn Wara 25 sena,
Eżattament. Però biex nagħlqu dal-kapitlu fuq Chelsea, Antonello, Ija. jien naħseb Chelsea għandhom bżonn xi ħadd. Ara l-Italja hemm ħafna diskussjoni jekk il-coaches għandhom xi kollhom l-irwol ta' manager bħal men fl-Ingilterra. U jien naħseb li fis-sitwazzjoni li qegħdin Chelsea, naħseb Chelsea għandhom bżonn jagħmlu l-oppost. Għandhom bżonn ikollhom xi ħadd li jkun direttur sportiv li jifhem fil-futbol u kapaċi jieħu deċiżjonijiet li l-owners forsi mhumiex kapaċi jieħdu. Il-lew Ma dik naqra il-bidwix ta' situazzjoni. il-biċċa xogħol mhux hekk hija l-lum il-ġurnata l-futbol kif inhu miexi speċjalment ħafna owners Amerikani. Qed ikun hemm sinerġija bejn l-owners, bejn l-sporting directors li Chelsea għandhom u jifhmu fil-futbol, plus mbagħad il-coach. Il-coach irid jaċċetta li bażikament mhux id-deċiżjoni finali hija tiegħu. Dina sa ċertu punt kellu jaċċetta wkoll Jurgen Klopp anke kien mal-Liverpool, ġifieri it-tendenza l-hemmhekk mixja ġifieri u ejja niftakru wkoll li kienu Chelsea l-ewwel club way back taħt Gullit meta Gullit way back in 96 spiċċa coach fejn qallhom jiena coach irid inkun u mhux manager. Ġifieri jekk hemm klabb l-Ingilterra li rrevoluzzjona din l-idea propju kienu Chelsea li għalihom din biċċa xogħol li inti jkollok xi ħadd mexxi mhux manager huwa coach propju l-Ingilterra bdewha Chelsea way back in 1996. Ġifieri sporting directors it's a sore point. Chelsea anke taħt Mourinho kellhom u l-ġlied li kienu jkun hemm bejn l-sporting directors u anke Mourinho u l-coaches u l-oħrajn kienu fenomenali. Di tal-sporting directors xi kultant għandhom ftit iktar saħħa milli forsi jimmerithom li jkollhom. Però il-mentalità hija ta' sinerġija li sfortunatament iċ-Chelsea jidher li m'hemmx at this stage. Sewa wis, mela, Robert, Bruno Fernandes, assist ieħor. Jiena li naħseb li dan huwa l-aqwa staġun tiegħu kemm ilu magħkom. Naħseb li kellu staġuni oħrajn tajbin konsistentement dan l-aħħar staġuni dependejna ħafna naħseb fuq ukoll huwa plejer ovvjament tajjeb ħafna supporters tal-United ħobbu imma hemm ukoll idejqu daqsxejn xi kultant il-ħafna ġesti u teatrini li jagħmel mar-referees ukoll. Ġifieri ngħidu wkoll ġieli anke lilna supporters stess, imma huwa l-mod tiegħu, huwa l-mod ta' anke ta' ħafna plejers Portugiżi li jkunu daqsxejn iktar inqas forsi kalmi u iktar fil-ground voċiferi. Aħna ovvjament kien hemm id-diċerija li s-season li għadda kellu offerta biex jitlaq u dan ma marx u baqa' mal-United. Naħseb li huwa plejer li jħobb il-badge tal-United. Naħseb li ħajħu għandi il-ħsieb tiegħi li hu ħajkun il-player of the season tal-United ukoll u ta' ħafna. Huwa biżżejjed biex il-United jiċċallenġaw għal-lig ma naħsibx. Naħseb għandna bżonn forsi 2 jew 3 akkwisti oħra tajbin illi rridu naraw minn fejn ħajjiġu ta' għax illum il-ġurnata fl-opinjoni personali tiegħi ma tantxaw players kif kienet jgħid Lawrence ukoll f'prezzijiet fenomenali. Dan huwa sfortunatament dija ġerħa ta' klabs li għandhom ċertu isem li malli jmorru għall-plejer iħallsu d-doppju u triplu għal players li sa ċertu punt uħud minnhom forsi tibda tajt xi kultant iddubi hekk xi jilagħbu fil-Premier League Ingliż ukoll għax ġifieri din hija problema u semmejtu tal-sporting directors ukoll il-futbol modern huwa konċepit u mibni dwar coach, sporting director, eċetera, però m'hemmx dubji li fil-klabs kollha jkun hemm ħafna konfronti u ħafna friction bejn l-sporting directors u l-managers. Jiena npoġġi ruħu nkun il-manager jiena u għandi pjan ġo moħħi u għandi bżonn ċertu players u l-sporting director jġib li players oħrajn li m'għandix bżonn. Ovvjament, din sitwazzjoni naħseb li tiġri reali
U l-manager irid jaħdem biha, ġifieri, sakemm ma tkunx bniedem li tikkrea tipo Mourinho li ma jċettax dawn l-affarijiet, ovvjament joħloq chaos. U jispiċċa kif jispiċċa. Mela, Roberto, wasal il-ħin li nitolbok ukoll teżamina l-logħba d-darba mill-aspett tattiku. Nifhimni mill-aspett tattiku kif qed l-ewwel, jiġifieri Chelsea ħarġu aggressivi. United ovvjament kellhom it-tattika tal-kontra-attakk. Allura pruvaw ovvjament ma jagħtu spazji lil Chelsea fej jippenetraw, però Chelsea kienu kapaċi li bit-through balls, speċjalment fuq Estevao sakemm weġġa' bdew jippenetraw tajjeb. Jiena naħseb United kellhom toqba fin-nofs bħalma semma Robert, kellhom nuqqasijiet fid-difiża ovvjament kellhom players naqsin u naħseb dik inħasset ukoll sa ċertu punt. Ovvjament il-United kienu kapaċi mbagħad kif għedna li jinnexxilhom jikkonvertu kontra-attakk li kellhom. Kellhom ċans ieħor ma' Cunha żbalja l-kontroll għax kien hemm pass tajjeb ħafna ta' Bruno Fernandes li fetaħ beraħ id-difiża ta' Chelsea. Jiena naħseb li biex inkompli ma laqal Lawrence l-ewwel ma kienx hemm plan B min-naħa ta' Chelsea, ġifieri dal-coach qisu jilgħab bil-4-2-3-1 u jibqa' jilgħab bil-4-2-3-1. M'għandux dak il-pjan li jgħid isma' jiena qiegħed minn taħt kif ħajrnexxieli nbiddel il-logħba ħalli inqas inġib id-draw. Is-sorrajt kienu sfortunati bħal medna. Però ovvjament coach irid ikollu plan A, plan B u plan C biex jirnexxielu ivarja. Però naħseb li dal-coach kif għedna jiena naħseb li għaġġel mhux għax Chelsea jilagħbu ħażin ta' ġvina l-logħba li jurew Chelsea kienu tajbin, kellhom futbol tajjeb. Però ovvjament hemm ċertu players li forsi mhumiex tal-livell. Però tattikament kollox jiddependi jekk tiskurja xi jew le. Kieku Chelsea skurjaw mal-ewwel ċans li ħolqu, ovvjament il-logħba kienet tinbidel totalment għax imbagħad il-United ma jistgħux jibqgħu jiddefendu jilagħbu bil-kontra-attakk. Però ovvjament Chelsea ma rnexxilhomx jagħmlu dan. Allura dan aġevola l-pjan tattiku ta' Michael Carrick li seta' jibqa' jiddefendu jilagħab il-kontra-attakk, skurjaw il-gow, allura aktar u iktar imbagħad kellu għalfejn jkompli jiddefendi u jibqa' jilagħab bil-kontra-attakk. Mela, ejja ħalli nħarsu naqlejn il-klassifika anki bl-għajnuna tal-grafika. U ħana jieħu ftit spunt mill-qal Lawrence fil-bidu tal-programm. Mela, Chelsea bħalissa għandhom 48 punt u ġew milħuqa minn Brentford u Bournemouth. Għandek il-Brighton u l-Everton b'47, Sunderland 46 u Fulham 45. Issa ta' min isemmi li attwalment is-sitta jidħol Europa League u s-seba' Conference League. Bir-rispett kollu ovvjament lejn il-partitarji ta' dat-timijiet li qegħdin naraw. Ma jiġifieri Lawrence temmen li Brentford, Bournemouth, Brighton daw kollha mhux ħaġa kemmkom biex nikkwota kliemek qed tgħid Chelsea ta' nofs il-klassifika? On current form, Iva, on current form. Ma jfissirx li għandhom players ta' kwalità aħjar minn ta' Chelsea, mhux għax għandna xi kwalità all over the pitch. But on current form, 4,000 infila. Laqqas skurjajna ballu, ġifieri jekk ma tiskurjax ma terbaħx. U d-drajiet at this stage mhux suffiċenti, apparti li għandna confront Dewert away ma' Sunderland. On current form, Iva, mhux qed nara, jiġifieri kważi ngħidlek badna free fall at this stage. Li ma nafx kif nistgħu noħorġu minnha. Mentri għandek il-Bournemouth, they cannot stop winning. Għandek il-Brentford, jiġifieri notwithstanding the change of coach,
Jiġifieri għandhom staġun solidu l-aħjar staġun tagħhom li qatt kellhom fil-Premier. Everton taħt Moyes dejjem qegħdin hemmhekk fis-sens li t-tip ta' punti dejjem jiġbruhom. Ġifieri u l-Fulham ukoll, ġifieri jiena on current form, ġifieri I think we have hit a bad run at the wrong time. Għax ma tistax tirkupra minnha mbagħad. Issa kapaċi niġu għada u nagħtu xi erba' lil Brighton, jalla, u naqbdu ran li ma nitilfux punt ieħor. Kif huma l-affarijiet sal-lum, ma narax li Chelsea jiġifieri kwalifikaw laqqas għall-Conference League at this stage. Sakemm ma narbux l-FA Cup, which is highly unlikely. Għax naħseb is-City ħajamlu treble. Inti fuq li semmejt l-ewwel tal-chaos u mhux chaos u dal-affarijiet. Jien naħseb tajjeb wieħed jagħmel paragun. Ma kif jitmexxa klabb bħal Chelsea u kif kien jitmexxa sa ftit ilu ta' Manchester United. U n-naħa l-oħra jitfa' klabs bħal Bournemouth u Brentford. Bournemouth kull sena jbijaw l-aqwa 3-4 players li jkollhom fl-istaġun. U xorta waħda jirnexxielhom iżommu ir-ritmu li jkollhom fl-istaġuni ta' qabel. Brentford tilfu l-coach mar ma' Tottenham. Xorta waħda baqgħu hemmhekk. Da juri pjanar min-naħa tal-klabb. Però inti semmejt punt ukoll qabel, Chelsea's expectations huma win at all costs and win major trophies. Ovvjament. Għat-timiet bħal Bournemouth, bħal Brentford, eccetera, li dawna jibqgħu fil-Premier biex jibqgħu jimpalaw il-miljuni, dak għalihom huwa s-suċċess tagħhom. Anything else bħal dan l-istaġun is a bonus. Jiena fimni tinsemmu l-Chelsea u United. Allura l-pressjoni jinqas. Jiena dal-istaġun hemm żewġ klabs li naħseb qed ikollhom staġun ħafna u ħafna iktar diżappuntanti li huma Newcastle u Tottenham. Tottenham għal-issu probabbilment. Jiġifieri Refalu intom li twaqqgħu possibilment. Newcastle ftit jissemmew u ma naħseb il-Magpies huma wieħed mill-ikbar diżappunti dal-istaġun. Għal-players li għandhom orajt il-full Isaac, imma possibbli dak kien jagħmel id-differenza kollha dal-player? Ma nafx. Forsi wasal iż-żmien li ħawi idabbar rasu? Probabbilment dik hija d-diċerja li ħawi għal-barra, ħawa għal-barra. Jiġifieri u Tottenham ovvjament hija nightmare papali. Jiġifieri dak ukoll. U fanni li jenaf miss idea hemmhekk xi ħadd jismu Fabio Paratici. No surprise. Però biex inżittaq xejn ma li qed jgħid Lawrence, irridu wkoll. Wieħed irid jagħmel distinzjoni bejn clubs li by default huma mistennija li jerbħu anke jekk forsi ma jkunux għaddejjin minn żmien tajjeb u dan huma clubs anke United u Chelsea għaddejjin minn fażi li maħniex qegħdin top, imma xorta l-expectations huma mis-supporters u mid-dinja tal-futbol li jkunu qegħdin hemm fuq. Mentri għandek klabs oħrajn li kif Lawrence tajjeb ħafna. Il-modell tagħhom ta' kif jimxi l-klabb mhuwiex biex jaspiraw li kważi qas jidħlu fl-Ewropa. It will be a bonus jekk xi tajn minnhom jidħol fl-Ewropa. Hija bonus. Imma Robert, ħan interrompik ftit. Ħan semmi l-Bournemouth. Bournemouth pratikament il-fu d-difiża kollha aqta' lil Senesi. Però xorta waħda rnexxielhom daw bil-players li jixtru, xorta waħda jżommu l-istess livell. Jiena hemmhekk nara li forsi d-differenza bejn Bournemouth u Chelsea u forsi Newcastle u Tottenham hija l-scouting system. Da biex nieħu każ, pereżempju l-Italja għandek l-Udinese u l-Atalanta li għandhom l-aqwa scouting system li hemm fl-Italja. Daw players ma jafhom ħadd imorru jilagħbu hemm u f'daqqa waħda tarhom isiru top players. M'hemmx dubju li hemm ċertu clubs li huma għandhom scouting system tajba u apparti minn hekk joffru ambjent fejn player jiżviluppa. Għax għandek dik ukoll li meta bdejna nsemmu. Għax ċertu players imorru ma' Chelsea, jiġu mal-United u ma jinġabrux u jkunu l-ambjent huwa differenti, meta inti tkun player li tilbes il-flok. Aħna ngħidu ċertu clubs ikollhom il-flok ikun taċċhom, ikun tqil. Għax malli tibda taħseb li żdiedu xi 10 kilos dal-players fil-wejt tagħhom għalli jilbsu l-flok ta'.
Għaliex l-expectations huma mhux kull player kapaċi jipperformja fi stadja kbar. U quddiem u flobit kbar. Hemm players Però ħanajdlek oħra wkoll, ġifieri, jien supporter tal-Juventus. Il-coach jagħmel differenza wkoll. M'hemmx dubju, Jiena bl-istess players li kien kellu Motta u li kellu Tudor fil-Juventus, Spalletti qed jagħmel leġubijiet. Il-Juventus ilhom pereżempju ma juru dat-tip ta' logħob snin twal. Jiena fil-fatt kont se nsemmi wkoll il-semmija parzjalment Iraola li qed jagħmel il-mirakli bil-Bournemouth. Imma mbagħad tittara Antonello jekk imur ma' klabb kbir jekk ikunx tal-istess livell. L-argument tal-one season wonder. Potter mal-Brighton hekk kien. Ekku. Mar ma' Chelsea x'ġara l-karra tiegħu down the drain, issa ma kull imkien qed ifalli. Ġifieri da ma jfissirx Ma tantx qed ifalli ma' l-Iżvezja ma insomma għalissa. Ma jafux kif għaddew l-Iżvezja wkoll. Għax logħba għalaw ġo fihom. Ġifieri. Le, ma ismawni, għaw coaches, jiena nsemmi wieħed, Mazzone. Mazzone kien coach tajjeb, però ma kienx coach ta' klabb kbir, meta mar Roma falla. Meta jkun ma' klabb żgħir, kien kapaċi wassal il-klabb biex isalva. Dak kien l-upper level tiegħu mhux ħajmur. Dak li għedna qabel, l-aspettazzjonijiet hux. Dak kif kien. Roberto, Dak kif kien. Żgħażagħ ma jafux minnu Mazzone. Le, dak kif kien. Ranieri, qabel rebaħ il-lig mal-Leicester, dejjem kien meqjus bħala define loser. Għax dejjem jasal sa-tieni post. Ġifieri Ranieri jekk kien. Rajt kieku ma rebaħx il-lig mal-Leicester daqat ma rebaħ xejn f'ħajtu. Forsi xi FA Cup jew xi Koppa Italja. Koppa Italja li baħad nkun mal-Fiorentina jew mal-Napoli ma xi ħadd. Mal-Fiorentina. Għaw coaches li jkunu tajbin ma' klabb żgħar. Meta jmorru ma' klabb kbir, ma jagħmlux il-qabża da bħal. Illum il-ġurnata hemm ħaġa wkoll. Il-buzzword minn ħafna klabs hija trust the process u l-proċess jieħu s-snin. Xi kultant ħafna klabs u coaches qed jaħbew wara dil-famuża buzzword trust the process. Jiena niftakar meta Mourinho ġie ma' Chelsea in 2004, skużawni. Kif li kemm jirbaħ il-Champions League mal-Porto. U l-ewwel ħaġa li għamel għallhom mill-ewwel ġifieri nippretendi bil-players li hawn li ma kinux ħafna minnhom players tiegħu kien xtrom u beda jrawwimhom Ranieri għandi skwadra biżżejjed biex tal-istaġun nerbaħ il-lig. Period għallhom il-lig irid nerbħu u rikrebħu u ma qatx iġib skużi għax l-ewwel sena sakemm insib saqajja u sakemm il-players jidraw is-sistemi tiegħi. Mill-ewwel tefalhom il-pressjoni tridu terbħu l-lig. U bingo, dik l-istaġun ta' wara erbaħna il-lig. Ġifieri hemm coaches ukoll li llum il-ġurnata dil-famuża trust the process u iva għax l-importanti kif. Min ilu jgħid trust the process 6 snin. Jibda tajjeb, jiġi Marzu u ma rridx insemmi biex ma nweġġer il-ħadd, imma l-aħħar darba li kont fuq dal-programm kien hemm supporter tas-City wkoll, kien qalbu maqtuha u għatlu taqtax qalbek għax il-lig xorta għalikom m'hemmniex u llum kważi dak id-diskors qed ngħidu. Le, fimni, wasalna lejla ħarħan ukoll għamlu naqra diversion żejra. Jiena lija, fimni, bil-rispett kollu lejn l-Arsenal u lejn is-supporters tagħhom li fi programmi oħra biħsibna nġibuhom forsi għas-season round-up ukoll, però naħseb ħanaraw l-istess sitwazzjoni li rajna f'dal aħħar 3 snin illi jibdew tajjeb kollhom vantaġġ u mbagħad wara l-waqfa ta' Marzu bħassin xi xogħol u naħseb illi l-biegħ minn ra il-logħba jista' jikkonferma illi l-Arsenal jiena naħseb kont konvint li se jitilfu l-lig bir-rispett kollu lejn kulħadd meta kienu vantaġġ komdu u wara il-bieraħ iktar u iktar konvint. Mela, fadlilna 30 sekonda kull wieħed Robert Lawrence biex ittuna l-aħbarijiet mill-klabs rispettivi tagħhom. Robert. Il-klabb, ovvjament, il-ħakna milestone importanti ħafna
Is-sena li għaddiet għaliex bħala premises għandna l-premises li issa huma proprjetà tal-klabb ħanħalluhom għall-eredi tagħna, ġifieri mhix ħaġa faċli meta tqis li proġett li kien ilu għaddej snin kbar u rnexxielna bil-għajnuna tas-supporters tagħna li xenuna ħafna bid-donazzjonijiet u bil-membership eċċetera li l-klabb il-premises issa huwa proprjetà tal-klabb, ġifieri dak huwa hija milestone importanti ħafna, issa l-kumitat bdejna wkoll naħsbu ftit għal milestone oħra s-70 anniversarju tal-klabb li baqala ftit imma ovvjament proġetti kbar tittaħseb minn sena sentej 3 snin anke qabel is-70 sena anniversarju bħalissa membri tal-kumitat għadhom kif waslu lura llum minn Malta minn tur marru l-Irlanda eċetera u raw il-logħba ma ovvjament ma rawx il-logħba ġew Trafford għax kienu qegħdin. Sorry ġo Londra għaliex kienu qegħdin fin-nord tal-Ingilterra. U ovvjament aħna nisperaw bħala kumitat li l-United jitlu Champions League. Ħabda jkollna logħbi darbtej fil-ġimgħa. Mhux darba fil-ġimgħa bħal dassis. Tajjeb ħafna, Lawrence. Aħna mill-naħa tagħna at this stage bħala kumitat qed nippreparaw issa iktar tard ninformaw lill-membri għall-AGM eventwalment u nisperaw li nerbħu is-semi-final mal-Leeds biex nerġgħu nagħmlu attività oħra ninġabru flimkien biex naraw il-final tal-FA Cup. Dawk s'issa huma l-pjanijiet, jiġifieri iktar minn hekk m'hemmx xi pjanijiet oħra at this stage. Tajjeb ħafna, grazzi Lawrence, grazzi Roberto tal-interventi tagħkom matul dina il-programm tal-lum. Grazzi l-biju tkoll l-sponsors tagħna, il-Catalan AIABet, Paper Avenue, The Barber u Zasfuso, nħeġġukom tużaw is-servizzi tagħhom mhux indirettament kun qed ittejnu l-kamra sportiva tkompli tella diversi kontenuti ta' livell dan il-programm minn hawn ftit ieħor ukoll issibuh fuq il-YouTube channel tagħna, tinsewx tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi aħna noħorġu minn ħin għal ieħor. Wara l-suċċess li kellna fil-Goals All Weekender fejn xina nirrapportaw 3 logħbiet plus il-logħba tal-Challenge League li Roberto kien preżenti għaliha il-bieraħ. Ovvjament nkomplu bl-aġġornamenti minn diversi grounds nhar il-ħamis fis-7 se nkunu qegħdin naġġornawkom fuq il-Decider promotion tal-BOV Challenge League bejn Birżevouġi St. Peters u Swieqi biex imbagħad it-tnejn li ġej fuq botta u risposta se nkunu qegħdin nistiednu sew il-Balzan iċ-champions tal-BOV Challenge League nawgurawlhom ġa minn issa u ż-żewġ kontendenti ta' dan id-decider biex niddiskutu appuntu l-BOV Challenge League fil-programm ta' nhar it-tnejn li ġej. Apparti dak se nkunu qegħdin nitkellmu wkoll fuq il-logħba Milan Juventus mis-Serje A Taljana. Ovvjament jirritorna wkoll il-programm id-bassir għalkemm il-ħin jista' jkun li jinbidel ftit minħabba il-promotion decider illi ser ikollna appuntu nhar il-ħamis. Komplu segwu l-paġna tagħna l-iktar aħbarijiet, kontenut, opinjonijiet għadha filgħodu jkollna wkoll opinjoni ta' Joseph Magri fuq is-Serje A u sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej fl-istess ħin appuntu fil-ħin ta' 9 jien Antonello Vela ma tfaddelx xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-lejla segwejtu l-programm tagħna insellmilkom ħudu ħsieb.